Mis-sena d-dieħla se tidħol fis-seħħ ir-riforma fil-pensjonijiet għal persuni b'diżabilità kif imħabbar fil-baġit. Waqt konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia qal li r-riforma hija mfassla fuq 3 livelli differenti. L-ewwel livell huwa dak ta' assistenza miżjuda fuq diżabilità severa, jiġifieri għal persuni b'diżabilità assoluta. Hawnhekk il-benefiċċju li jingħata dak ta' €120 fil-ġimgħa se jiżdied gradwalment sakemm jilħaq il-paga minima. F'dan il-każ mhux se jsir test tal-mezzi filwaqt li l-applikant irid jissodisfa l-kundizzjonijiet mediċi skont l-att dwar is-sigurtà soċjali. Dawn se jkunu intitolati awtomatikament għal karta roża. Dawn il-każijiet se jkunu evalwati minn bord multidixxiplinarju. It-tieni livell huwa dak ta' assistenza fuq diżabilità severa intitolati għal dan il-benefiċċju huma persuni b'diżabilità li jistgħu jaħdmu. Mis-sena d-dieħla r-rata ta' benefiċċju hija ta' €102.13 fil-ġimgħa li dan se jibqa' jiżdied bl-għoli tal-ħajja sħiħ kull sena. F'dan il-każ se jsir it-test tal-mezzi u l-applikanti jridu jikkwalifikaw għal kriterji mediċi. L-aħħar livell se jwassal biex titwettaq weda elettorali. Persuni li għandhom sieq jew id nieqsa se jkunu intitolati għal pensjoni, se jitħallas bir-rata ta' €67.60 fil-ġimgħa, se jsir it-test tal-mezzi kif ukoll l-applikant irid jissodisfa l-kriterji mediċi. Fil-waqt li se jkun assigurat li ma jkunx hemm abbużi, il-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia qal li r-riforma fil-pensjoni tad-diżabilità se twassal għal iżjed dinjità lil dawn il-persuni. Twettaqna weda elettorali li persuna li kollu id nieqsa jew kellha sieq nieqsa se jkunu intitolati għal benefiċċji soċjali. It-tieni waħda hija r-riforma li nidentifikaw dawk il-persuni fis-soċjetà illi jkun hemm kemm ikun hemm opportunitajiet, ikun hemm kemm ikun hemm inċentivi qatt huwa possibbli għalihom jidħlu fid-dinja tax-xogħol. U allura qed narfu dawn il-persuni min huma u allura inħossu li għandhom jingħataw benefiċċji soċjali ogħla u għalhekk kif iddeċida l-Gvern fuq perjodu qasir ta' żmien sa nkunu qed nollu l-allowances tagħhom għal paga minima. Sa nibdew bl-ewwel livell fi ftit żmien naslu li jieħdu l-paga minima u jkunu intitolati għal paga minima minn hemm il-qudiem.